ħadd ma jkura folla kienet tgħid. Imma dejjem persuna individu. L-imħabba titkun personalizzata u mhux ġeneralizzata. Infatti ir-realtà x'inhi? Lej nħobb il kulħadd fader, imma mbagħad għandha nkwiet mal-kunjatu. Jew ma' żewġa, jew mal-mara tiegħu, il-problema l-mara tiegħu, jew it-tifel tiegħu, jew seħbu fuq ix-xogħol. Iħobb il kulħadd. Imma il-problema hija biex inħobbu dak il-wieħed. Walekin it-tejt, missu l-marit. U aħna nħobbu dak li ma missux. Għax dak li missu se jkun ta' konvenjenza. Min mismana se joħol inna konvenjenza. Allura nippruvaw inħobbu bir-remote control pal ma nagħmlu t-television u l-computers. Biex nista' naqleb il-programm mil-bot mingħajr ma nqum minn fuq is-siġġu. Imma l-imħabba titqum fuq is-siġġu, tittinżel għal-kub tiegħek u taħsel il-ħmieċ ta' min tħobb. Ġifieri din li l-individwu u mhux il-folla. Għamel ħwejjeġ żgħar b'imħabba kbira. Il-kobor mhux li jiena fejjaqt mit-truħ, imma li jiena għaddejt lejl ġimgħa, sena, snin mat-tifel tiegħi li huwa b'diżabilità u ma ċċaqlaqx meħdeh. Dak il-kobor. Mhux li jiena ftaħt id-dar tal-Providenza u lqajt elf. Marit, ħaġa sabiħa. Imma kull elf marit tfisser elf storja. U l-kobor huwa ta' dik in-ners fid-dar tal-Providenza li qiegħda ma' dak Johnny, tkun fejn tkun semmit id-dar tal-Providenza xi istituzzjoni kbira u kulħadd jimpressjona ruħu kemm istituzzjoni kbira. Imma l-kobor tad-dar tal-Providenza hija dak li jsir wieħed wieħed waħda waħda. U hekk jaħdem Alla, wieħed wieħed waħda waħda. Illi klimi mhux tiegħi, bħalma xejn mhu tiegħi. Li jgħid San Pawl li kollu spiritualità teoloġija klassika ħafna ta', San Pawl meta jgħid ħadd ma jgħix għaliex innifsu. Imma sew ħajjin, sew mejtin aħna tal-mulej. U x'i tfisser tal-mulej? Aħna ta' xulxin. Aħna tal-imħabba. Mela mhux jiena għandix interessi għalija. Jew jiena di tiegħi u d-dimalla m'hemmx private property. Għax l-uniku private property li għandna hija l-imħabba li rċevejna minn Alla, dik Alla jħobbna b'mod personali li lek għax intent u li għax jien. Imma mhux tiegħi dik, mhux nipossedija mbagħad. Irrid naqsama u għallu meta nagħtiha u mbagħad tkun tiegħi. Dik hija il-logical viżjoni tal-Alla. Illi s-sigurta tiegħi mhijiex fil-qawwa tiegħi u mhijiex fil-kapaċitajiet tiegħi imma nserraħ x'rasi labdak li jien u laqas dak li għandi. Imma nserraħ rasi biss li jien maħbub minn Alla. Dik biss. U l-imħabba tal-Alla se tkun dik ir-realtà li se tmexxini
minn kwalunkwe mal-temp u minn kwalunkwe tempesta u minn kwalunkwe brazzi u minn kwalunkwe xorti tajba u minn kwalunkwe xorti ħażina. Imbierek dak illi kapaċi jikollu din ir-rabta ma' din l-imħabba ta' Alla b'mod illi qatt ma jitlef il-paċi tkun xi tkun iċ-ċirkustanza. Għalhekk l-sigurtà fara qudiem Madre Teresa hekk kienet.